Qegħdin fil-ġimgħa tal-miliet u allura issa jibdew jirrankaw l-attivitajiet u festini marbuta ma' dan il-perjodu tas-sena. Brabta ma' dan il-Awra Leap Center qed iwassal messaġġ lill-pubbliku ġenerali, messaġġ pożittiv dwar ir-responsabbiltà li kulħadd għandu waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' żmien il-miliet. Tkellimna ma' Martin Katkuti mill-Awra Leap Center. Ridna li nkunu pożittivi u allura m'għadniex biss in-nies tiegħu tixrob alkoħol, għadna isma' jekk inti ħadd tixrob is-suqx. Tina ħaġa, jekk int ħadd tixrob hemm alternattiva ta' tip ta' xorb li tista' tieħu għalhekk illum qegħdin nippromovu cocktails mingħajr alkoħol permezz tal-istudenti tal-ITS. Ingħaqadna mal-Kunsill Lokali, ingħaqadna mas-setqa tal-FSWS, ovvjament l-iskop huwa biex iwasslu messaġġ ċar li kulħadd fl-aħħar mill-aħħar jista' jiċċelebra fil-waqt li jibqa' jiftakar iċ-ċelebrazzjoni b'mod pożittiv. Tkellimna wkoll ma' Graziella Galja, is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar. Magħha tkellimna dwar l-irwol tal-Kunsill Lokali f'din l-inizjattiva. Appell lil dawk li qed jiġu fil-lokalità biex iħarsu l-liġijiet biex jikkonsmaw alkoħol kemm jista' jkun ftit anke b'ċertu moderazzjoni. Għaliex ovvjament jekk ħajkun hemm abbuż mill-alkoħol ħajkun hemm anke effetti ħżiena fil-lokalità in ġenerali. Appell ukoll il-pulizija biex kemm jista' jkun f'dan iż-żmien ikun hawn iktar preżenza tal-pulizija li kontinwament qegħdin iwettqu xogħol kbir fil-lokalità tagħna per hemm bżonn mod speċjali f'dawn iż-żminijiet ta' iktar preżenza. Jekk se tixrob, issux, u appelli nisimgħu kontinwament, partikolarment f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Messaġġ tagħna huwa don't drink and drive. L-ewwel nett matul is-sena kollha mhux qed ngħidu m'għandekx tixrob, għandek tixrob dejjem bil-moderazzjoni. F'dawn iż-żminijiet trid toqgħod attent iktar għaliex tista' jekk ma toqgħodx attent tagħmel din lilek innifsek u lil ħaddieħor. L-importanza ta' ħtieġa li neqgħu nagħmlu dawn l-appelli mhux għax is-sena l-oħra ma kenniex dis-sena ma nagħmlux. Iżda r-responsabbiltà mhix biss f'idejn min jikkonsma l-alkoħol, iżda anke ta' dawk li jipprovduh. Dwar dan l-aspett tkellimna ma' Pierre Fenek, direttur eżekuttiv tal-ITS. Aħna nagħmlu l-istudenti tagħna illi mhux biss il-klijenti tagħhom li jaraw li qed jinxorbu b'mod responsabbli u nagħlmuhom illi hemm limitu. Il-barman jekk nitkellmu ovvjament l-iktar persuna li hija directly involved ma' dawn l-affarijiet għandu jirrealizza l-klijent tiegħu wasal f'ċertu limit ġifieri u għandu jeduka l-klijent tiegħu biex ma jibqax jeċċi. L-attività kienet anke indirizzata minn Michael Farrugia, l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali.